يسيموك تكلمنا لوم في سكين كلماتك تكون الدولة fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu jkunu magħkom il-koll. Insellmilkom, nilqakom b'dan il-post ta' għażiż ta' Marija u nsellem il-daw kollu li qegħdin jisimgħuna permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali. Ejja nistedinkom sabiex nitolbu l-mulej jagħtina l-għajnuna ħalli nkunu denji jistħoq ilna niċċelebraw din l-Ewkaristija li sejjer nofrija għall-irwieħ ta' Karmena u Ewkaristiku Refalo. Int li minħabba fina sirtu obbedjenti sal-mewt u l-mewt ħarxa tas-salib mulej ħnina. Int li minn fuq is-salib ħfirt lil ħallel niedem, aħfer lilna wkoll Kristu ħnina. Int li minn fuq is-salib tajtna lill-ommok u din saret l-ommin tagħna mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, inti taqqat il-fidili tiegħek flimkien bil-fehmiet kollha tagħhom u tiġborhom rieda waħda bejniethom. Għamel li l-poplu tiegħek ikun iħobb il-preċetti tiegħek u jixtieq il-ġid li inti twedu biex fost il-ħafna tibdil ta' din id-dinja il-qlub tagħna jifqu fis-sod fejn hemm tassew lena. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lit-Tessalonkin. Ħuti. Aħna għamilna il-qalb minħabba fikom u l-fidi tagħkom, fin-niket u d-batijiet tagħna. Issa ngħixu għax intom sħaħ fil-mulej. Kif nistgħu niżżoħħar lil Alla għal dan il-ferħ kollu li għandna minħabba fikom quddiem Alla tagħna. Lejlu nar nitlob fuq li nitlob biex nara lil wiċċkom u ntemm kull ma jonqos fil-fidi tagħkom. Mhux li kienu Alla nnifsu missierna u Sidna Ġesu Kristu iwittulna triq għal għandkom. Jalla l-mulej jkattrilkom u jfawwarkom bl-imħabba għal xulxin u lejn kulħadd, l-istess bħalma aħna nħobbu lilkom. Ħalli jqawwikom qalbkom u jkollkom qdusija bla għajb quddiem Alla missierna għal meta jiġi Sidna Ġesu imdawwar bil-qaddisin tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Imlina mulej bit-tieba tiegħek. Imlina mulej bit-tieba tiegħek. Int traġġal bnedmin lejn it-trab u tgħidilhom. Erġgħu lura intom bnedmin. 1000 sena huma għalik bħal jum tal-bieraħ li għadda, jew bħal sara tal-lejl. Imlina mulej bit-tieba tiegħek. Għalhekk għallimna noddu jiem ħajjitna sabiex aħna nimxu bil-għaqal. Dur lejna mulej kemm seddum, ħenna l-qaddejja tiegħek. Imlina mulej bit-tieba tiegħek. Imlina kmieni bit-tieba tiegħek biex nifirħu u nitennew ħajjitna kollha. Ħadkun fuqna l-grazzja ta' Alla Sidna, wettqilna inti x-xogħol ta' jdejna, wetta iva xogħol idejna. Imlina mulej bit-tieba tiegħek. Alleluja, alleluja, alleluja.
Isru u kunu lesti, għax qatt ma tistgħu tobsru s-sija li fija jiġi bin il-bniedem. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Matew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Isru mela għax ma tafuhx il-jum li fih jiġi sitkom. Kunu għafu dan li kieku sit id-dar kellu jkun jaf f'liema sara tal-lejl se jiġi il-ħalliel kien jisar u ma jħallix min jinfidlu il-ħitan ta' daru. Mela kunu lesti intom ukoll għax qatt ma tistgħu tobsru s-sija li fija jiġi bin il-bniedem. Intom min tgħidu li hu l-għaddej fidil u għaqli. Minu dak is-sejt iqiegħed fuq niesu biex jagħtihom jieklu fil-ħin? Ħieni dak il-għaddej li sidu jiġi u jsibu jaqdi dimiru. Tassew ngħidilkom li jafdalu ġidu kollu fidejh. Iżda jekk dak il-għaddej ħażin jibda jgħid f'qalbu: Sidi jiddawwar ma jiġi u jaqbad isawwat lil sħabu l-oħra u jiekol u jixrob mas-sakranazzi. Sid dak il-għaddej jasal f'jum li ju ma jkunx jistennieh, f'sija li fija jieħdu Alla rrida u jagħmlu bċejjeġ u jagħtih li ħaqhom in-nies ta' wiċċ bieħor. Hemmhekk ikun hemm biki u tgħażżiż ta' snin. Il-kelma tal-mulej. F'din is-silta tal-Vanġelu li qiegħda tkompli mas-siltiet li qrajna f'dawn il-jiem, Ġesu qed ikellimna b'mod ta' kmand, imperattiv ngħidulu, imperattiv ġifieri jikmanda. Imma jikmanda għal ġejt tal-individwu tiegħek li qed tisma'. U jibda b'kelma qawwija ħafna. Isru mela, araw smajtuh il-kmand, isru u jagħti r-raġuni għaliex. Issa nfisser il-kelma stessa għaliex nisru. Għax ma tafux il-jum li fih jiġi sitkom, is-sejdi tagħkom. Issa hemmhekk sitkom hawnhekk hija kapital, jiġifieri ma jiġix Alla għalik isejjaħlek. X'jiġifieri tisar? Il-kelma tagħmel is-sara. X'jiġifieri? Din il-kelma mbagħad tarġa' tidħol hawnhekk ara fejn qiegħda. Kunu mena jiġi b'dissidizza f'liema sara tal-lejl il-kelma sara u tisar l-istess kelma, l-istess ħsieb. Is-sara jiġifieri barra li tagħmel ix-xogħol normali ħadd kompli. Mela inti toqgħod attent għall-imġiba tiegħek, għad-dmir tiegħek li suppost tagħmel. Kemm waqt il-ħin normali, kif ukoll waqt il-ħin li suppost inti qiegħed mistrieħ. Ġesu qed jgħidlek oqgħod attent, isar, tintelaqx, toqgħodx tgħid u iva għada minn raħ. Bil-mod.
U jkompli Ġesu, kunu lesti intom ukoll. Għax għandna nkunu lesti? Għax qatt ma tobsor toħlom, taf xejn. Is-sija li fija jiġi bin il-bniedem. Bena oqgħod attent, isar, tintelaqx, aħdem, għamel it-tajjeb. Imbagħad iġib paragon bejn għaddej li ju serju li jagħmel dmiru kif suppost u għamlek għandna l-kelmiet fidil u għaqli. Fidil mhux kif nifhmu aħna bil-Malti ta' fidil ġifieri fidil għax-xogħol tiegħek. Fidil ġifieri jiena li mgħallem f'dalek biċċa xogħol u inti taħdimha mill-aħjar li tista' mhux tintela' u għaqli. Għaddej, inti għaddej, imma l-biċċa xogħol li ġiet fdata lilek għandek tagħmilha għax inti. Allura jekk sit id-dar għandu għaddej li jubilha għal serju, allura jippremjah, jafdalu aktar ġejt fidej, jafdalu ġejdu kollu. Għaliex? Għax huwa għaddej serju. U għaddej tal-affari tiegħu. Bil-Malti ngħidu tista' tafdah. Ħajjagħmel is-sara tiegħu. Imbagħad ġejb l-oppost, il-paragoni, għax bil-paragon titgħallem. L-oppost. L-oppost ieħor jgħid issa s-sittijaj min jaf meta ħajjiġi. U jibda jiekol u jixrob ma' sakranazzi għala kelma ċara. Ġifieri x'naqgħu inqum. Imma sejt dak il-għaddej jasal f'ħin, jasal f'mument li ma jkunx jistennieh. Araw id-differenza. F'sija li jieħduk għall-arrieda. Jettowm, ħossuk ħażejn, ġiet is-sija tiegħek. Men allura l-ewwel għaddej huwa wieħed għaddej fidilu għaqli. Waxu għaddej fidilu għaqli sidu x'in jaraħ jafdalu iktar, jippremjah. Għamlek qed jitkellem il-premju tas-sema tal-ġenna li qiegħed jistennina ħut il-eżiż. Hemm qiegħed jistenni, hemm postna, hemm id-destinazzjoni aħħarija tagħna, Ġerusalemm tas-sema. U l-ieħor ekku d-differenza. Allura issa meta nażlu dawn iż-żewġ paraguni, l-ewwel nett għalija, għal kull wieħed u kull min qed jisma'na bit-television. Jien ma li ma taqsima jiet, ma dak li huwa għaqli, ma dak li huwa fidejl, ma dak li huwa serju, ma liema, jew kellha ma ieħor. Jaqbad isawwat il-sħabu, jiekol u jixrob u jgħidu, ma liema taqsima. Ekku allura l-ewwel sentenza li bija bdejt. Isru mela, isru. Għax ma tafux meta jiġi sitkom. Biex jiġi x'ħin jiġi, jekk tkun tisar, jippremjak u daħlek fil-għena tas-sema. Inqumu bil-wieqfa. Il-mulej isemgħuha. Il-mulej iħeġġiġna biex nisru u nitolbu. Biex meta jasal l-arus isibna lesti. Nitolbu għalhekk. Alla għażel
il-ħwejjeġ dajfa tad-dinja biex iħawwat il-qawwija. Għamel mulej li l-Knisja tiegħek taraf il-valur tas-salib. Nitolbu. Mulej, int qiegħed tistennina wara l-mewt. Qawwi il-dawk li qegħdin imutu. Farraġhom fit-tama tal-laqgħa tagħhom miegħek. Nitolbu. Ħanismakom, ejdu ya ħasra, ejdu. Ismana nitolbuk mulej, min qalbna tittoħroġ dejk. Kristu għalilna nkunu attenti għas-sinjali tal-miġja tiegħu. Ejn mulej il-dik il-komunità nisranija tkun bħal għaddej fidilu għaqli tal-Vanġelu. Nitolbu. Għal-morda u dawk li jduru bijom biex jarfu jagħmlu din l-opera ta' karità b'imħabba kbira. Nitolbu. Nitolbu ħut il-eżies u kabru d-devozzjoni l-mħabba tagħkom lejn l-erwieħ tal-purgatorju ta' li qegħdin jistennew it-talb tagħna. Aħna biss nistgħu naqsulhom il-pjena ta' żmien. Tafu x'jifieri il-pjena hu? Jekk għandu jagħmel daqshekk fil-purgatorju bit-talb tiegħek, b'xi sawma tiegħek, b'xi sakrifiċċju tiegħek, naqsilhom il-pjena. Ura nitolbu għall-erwieħ tal-purgatorju biex il-mulejja tihom mill-iktar fejs il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Dawn it-talbit mulej jinrasquhomlok permezz ta' ommok u Ommna Marija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Sagrifiċċju għatti f'ħin mulej b'sagrifiċċju wieħed magħmul darba għal dejjem ksibt għalik poplu u tajtu l-grazzja tal-adozzjoni. Kun twajjeb mal-Knisja tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfaw qlubna l-fuq, nidżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Misser Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mew tiegħu, f'idi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli nfaħru u ntennulek bla qeda Qaddis, Qaddis, Qaddis. Is-smewwiet u l-art. Osanna fil-ola tas-smewwiet imbirek minn ġej. Osanna fil-ola Qaddis tas-sewwint mulej. Inti lajn ta' kull qdusija Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs radlek il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu għalilhom ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom Sinjur tiegħi u Alla
Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' rgħaddi l-ħaj tal-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru il-mewt tiegħek mulej, inxandru. Nistennewk għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna isemgħuha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qadija tiegħek Karmena u Ewkaristiku Refalo. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tal-glorja tiegħek. Ħenna lilna l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verżni Mqazzom Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek, bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Hawnhekk magħna u fostna għandna lil Ġesu. Ejjew qawwijin minn din il-fidi ngħidu t-talba li jgħallimna għas-salvazzjoni tagħna flimkien missierna. Tiġi saltnati kif is-sema hekk da fl-art, ħobżna ta' kuljum aħfrinna dnubietna. La ddaħħalniex fi tiġri. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħilsa mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħarix lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej kun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn, paċi magħkom. Ngħidu flimkien ħaruf talla. Ħaruf talla. Danu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla li jneħħi id-dnubiet tad-dinja u tagħna. Ħenjin aħna mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf. Mulej, tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda għid kelma waħda, il-ġisem id-demm. We know
Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Grazzi, Sinjur Alla, u aħfirli, Sinjur Alla, nitolbu. Ħen għalina mulej u għatina fejqan sħiħ fit-tibatija kamel li aħna nkunu fidili lejk sal-aħħar u li nsiru noġbuk f'kollox bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna Capiru